Fl-2022, aktar minn 13,000 residenza magħmulin minn familji minn kull ġeneru kellhom iħabbtu wiċċhom ma' spejjeż relatati mad-dar illi ammontaw għal 30% tal-paga annwali tagħhom, persentaġġ illi irdoppja fl-aħħar 4 snin. Dan ħareġ minn studju mwettaq mill-Fondazzjoni tal-Akkomodazzjoni Affordabbli fejn intqal li fil-waqt li d-domanda fis-suq lokali tal-proprjetà dejjem qed tiżdied, iż-żieda eżorbitanti fil-prezzijiet qed tħalli parti kbira mill-popolazzjoni iħabbtu wiċċhom ma' sfidi enormi ta' affordabilità. Xerejja prospettivi qed isibuha ferm diffiċli sabiex jixtru proprjetà kif dawk taħt l-40 sena biex jisselfu mill-bank għandhom bżonn paga gross ta' mill-inqas 25,000 euro. Persuni li għandhom il fuq minn 40 sena jeħtieġu paga li titla' 10,000 euro aktar. Dan sabiex jaffordjaw appartament li jiswa medja ta' 225,000 euro. L-istudju wera illi la darba l-banek lokali jżidu r-rata ta' interessi għal livelli tal-pija tal-medja Ewropea ikun jirrekjedilek minimu illi jaqbes 30,000 euro bħala paga gross. Fl-aħħar 4 snin, l-affordabilità tkun ta' sfida enormi għal-bosta. Kemm għal dawk li jgħixu f'post bil-kera, partikolarment żgħażagħ, kif ukoll individwi li jgħixu waħedhom, single parents u anke dawk li għandhom paga relattivament baxxa u jgħixu bil-kera wkoll. L-istudju wera li f'Malta Għawdex hawn sistemi inadegwati għal kollox li joffru soluzzjonijiet mhux biss għal dawk li għandhom paga baxxa, iżda għal min hekk għal min għandu dħul medju, ċoe il-middle class. Mill-istudju ħareġ ċar li hawn klassi fis-soċjetà Maltija li qed tagħmel sagrifiċċji kbar. U li minkejja li hawn ħaddiema li għandhom dħul stabbli xorta waħda mhux komdi u qed isibuha ferm diffiċli biex jaffordjaw akkomodazzjoni adekwata għall-familja. L-istudju jixħed dawl fuq l-importanza li dawn il-persuni jingħataw l-assistenza meħtieġa b'sistemi u viżjoni xierqa sabiex min għandu paga medja iżda ma jkwalifikax għal grants tal-gvern ikollu l-għajnuna wkoll. Dan l-istudju wasal ġimgħat wara li analiżi magħmula mill-KPMG u ried illi l-ispejjeż marbuta mal-housing f'Malta żdiedu b'aktar minn 40% mill-2017 sal-lum, bżieda ta' 6% fis-sena. Dan ifisser illi fl-aħħar 6 snin appartament żdied b'medja ta' 80,000 euro, penthouse 70,000 euro u maisonette żdied b'aktar minn 100,000 euro fil-prezz.